Ex-kunziller f'Ħalbalzano u esponent tal-Partit Laburista jisħaq li Robert Abela għandu jiċħat il-Joseph Muscat kliem Desmond Zamit Marmara permezz ta' artiklu li kiteb fit-Times of Malta fejn qal li Joseph Muscat tradixxa il-fiduċja tal-partitarji Laburisti. Zamit Marmara qal il-legat li ħalla warajh Joseph Muscat se jibqa' bħal xabla fuq il-Gvern Laburista dejjem hekk Robert Abela ma jnaddafx il-partit tiegħu. Appell li jirrifletti s-sejħa li għamel fil-Parlament ftit tal-ġimgħat ilu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech wara li Malta kienet spiċċat grey listed mill-FATF. Aqbad mingħajr dewmien u pubblikament issa u iċħat lil Joseph Muscat. Hekk biss tkun verament turi lil poplu Malti li trid taħilu id-dellikra li għandu fuqu pajjiżna. Ammetti li Joseph Muscat wassal lil pajjiżna f'dan l-istat. Ammetti li dan hu l-legat tiegħu. Nisfidak issa, Prim Ministru, iċħdu, neżżaw mill-ola onorefiċenzi ta' pajjiżna. Keċċieħ mill-partit tiegħek biex nimxu l-qoddim tas-sew u turina li int m'intix kontinwità. Fit-Times, Zamit Marmara insista li l-mod kif Joseph Muscat maħax id-deċiżjonijiet neċessarji dwar l-iskandli tal-Panama li seħħew waqt li hu kien qed imexxi huwa inkwetanti immens. Zamit Marmara spjega li taħt Joseph Muscat il-Partit Laburista laqa fih danu ħafna opportunisti li daħlu fil-partit għall-interess tagħhom biss. Dawn in-nies infatti kienu fost l-aktar persuni qrib il-Prim Ministru u mhux tal-li hekk tal-li saru sinjuri minn fuq dar il-poplu Malti Wawċi. Is-Segretarju Eżekuttiv tat-think tank tal-Fondazzjoni Idejat fih dan il-Partit Laburista għalli wara l-assassinju ta' Defni Caruana Galizja beda jirrealizza li l-affarijiet jeħtieġ li jinbidlu u dan mhux biss irrealizzahu imma ħafna oħrajn li jagħmlu parti mill-Partit Laburista. Huwa kompla li għalkemm fl-elezzjonijiet tal-2013 u l-2017 rebaħ b'mod komdu, il-Partit Laburista qed ibati reperkussjonijiet kif qed joħroġ aktar fil-beraħ l-alleanzi li hemm bejn il-Partit Laburista u persuni terzi. L-ex-Kunziller Laburista qal llum qed naraw x'effett negattiv ġebu dawn ir-relazzjonijiet fuq Malta u l-poplu Malti u Wawċi.